aħna nistqarru li nemmnu u rridu nwasslu l-messaġġ li f'kull persuna hemm iġbija ta' Alla. Aħna nistqarru li rridu nibqgħu nemmnu u nistqarru li bl-għajnejn tal-fidi tagħna se nkomplu naraw din iġbija f'kull persuna. Irridu nkomplu nistqarru li din iġbija tinsab indaqs fid-dinjità ta' kull raġel u ta' kull mara. Fil-persuni li huma imbedin mill-mulej u li forsi qed jidhru li qed ifixklu il-missjoni tal-Knisja. Lil dawk li ħadnu twemmin li mhuwiex tagħna. Lil dawk li huma ta' kulur ta' ġilda u nazzjonalità differenti minn tagħna. Din hija l-Knisja li aħna nagħmlu parti minnha. ġbija ta' Alla u f'wiċċek nil-maħda li ħalaq